tilwima industrijali oħra din id-darba mill-kamra tal spizzjara brabta mal-kontroversja marbuta mal-attivitajiet tal-massa. Dan ekki fil-gvern et jibqa determinat li ħalli ċertu attivitajiet għaddejjien. Fil-istarija taħħom l spizzjara u s l-gvern biex ma jarmix il-sagrifiċi li għamlu l-frontliner sissa u qed iżommu responsabli għal-riskju li qed ipoġġi fil fiħ l u ma qed jirreġistraw din il tilwima minħabba l-ebusija tal ras tal-gvern li qed ikompli xejjen għal kollox is sagrifiċi tal ħaddima fil-qasam tas-saħħa, inkluż tal-isfiżjara, blaġir personali u bil-politika tiegħu. U qed jisqu li l-pandemija hija kwestjoni nazzjonali u globali li titlob disċiplina u azzjoni responsabbli u qalu li wasal iż-żmien li n-nazzjon sħiħ jingħaqad. Net News kellem ma Kler ma' fisem il-Kunsil Ezekutiv tal-Kamra tal ispiżjara fejn tkellmet mana dwar kif l ispizzjara mux sodisfatti bil-level ta' prekawzjoniet li nida l-Gvern il-ħamis waqt konferenza li saret mil-Ministru Fern. U tkellmet dwar kif l ispiżjara inaqdu ma t-tobba f'til-wima industrijali. Il-Kamra inaqdet ma l-kollegi ta' t-tobba fejn dikjarat til-wima industrijali minħabba dak li jitara bħala intransiġenza tal-gvern fuq livell politiku li xejjen s li għamlu l-frontliners matul dan il-periodu Covid, inklużi l ispiżjara li jaħdmu sew fl-isptarijiet kif fil komunità Il-Kamra tal-Ispiżjara kienet dejjem konsistenti fil-messaġġ li bagħtet fejn qed tajt li xejn ma tbiddel situazzjoni sitwazzjoni Covid u tkompli tirrikonoxxi li l-pandemija hija eżistenti u li tiġi kontrollata b'ċertu mod. Ija għalet u koll il-periodu post-Covid jista jisseja hekbis meta ta' jkunawn vaccine effettif. Kler xumek għalet l-kamra tal-spizjari ma taċċettaqat attivitajiet tal-massa. Aħna preokupati, aħna kamra tal-spizjara. Allura, aħna preokupati għal-spizjara ta' li jahdmu sew fil-spitalijiet kif ukoll fil-komunita. Fil-komunita aħna bqajna insostnu dak li dejjem sostnejna, li għandu jkun hemm ċirkolazzjoni li tkun limitata nis, bha lissa, li li times, ta' nisġ għal-spizerijib, għal-issa għetnajdu li għandu jkunem t-nejn, li għandu jkunem l użu tal tal-maskli għat-toll-times, il-hand sanitizers għal-spizerijit għana, li jkunem il-distanza ta' metri bejn pazjentu u jihur, da' kuwa il-konsiderazzjoniet li għetni tolbu għal-spizerijit għana, għal-spizerijit ovvjament minn-mizuri loħrejn. Il-kamra tal-spizjara t-fakkar li l u d-direttivi li ħarġu f-marzu li għadda għadhom f-sseħ u l-publiku għandu jimxu jir-rispetta dawn il njigwida Gwida sabiex is-sagrifiċċji li saru fix-xhul li għaddew ma jkunux saru ta' xejn.